Il-Gvern ħabbar qotja ta' 500 euro għal kull student f'madwar 8,000 familja li qed jattendu l-10 u l-11 sena tas-Sistema Edukattiva Nazzjonali biex jinvestuhom f'għodod diġitali u bekk jissaħħaħ iżjed l-arfin diġitali tagħhom. B'kollox qed tiġi allokata somma ta' 3.5 miljun euro għal din is-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Iskola Sekondarja ta' Pembroke, il-Ministru responsabbli Clifton Grima qal li hu l-impenn ta' dan il-Gvern li kompli jagħti l-għodod diġitali neċessarji lill-istudenti. Fakkar li l-Gvern diġà tal-laptops b'xejn illi minnhom qed jibbenefikaw eluf ta' studenti waqt li rrefera wkoll għal miżuri tal-Budget 2026 biex kull familja jkollha l-għarfien neċessarju fl-użu tal-aqwa teknoloġija. Il-Ministru tenna li b'din l-għotja l-ġdida u dawk preċedenti, il-Gvern qed iwassal il-messaġġ li t-tfal tagħna irriduhom ikunu l-aqwa. Bħala pajjiż nemnu li l-istudenti tagħna mhumiex biss il-futur ta' pajjiżna immanka il-preżent, ngħid jiena is-sabiħ tal-preżent illi qegħdin ngħixu. Allura wara li aktar kmieni din is-sena qassamna proprju dak li huma l-laptops lill-eluf ta' studenti fis-7, 8 u 9 sena, rajna li nagħtu din l-għotja lill-familji tal-istudenti li jattendu l-10 u 11 sena. Il-Ministru responsabbli mill-familji Michael Falzon li wkoll kien preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet qal li din il-miżura se tkompli toffri l-għajnuna neċessarja u twassal il-messaġġ li l-Gvern irid li l-uliedna jimxu l-qudiem. Aċċenna wkoll għall-importanza tal-investiment f'dawn iż-żgħażagħ, l-adulti ta' għada u parti integrali mis-soċjetà tal-lum, inkluż bħala weda ta' Gvern Laburista. Dinja dejjem tinbidel, illum nitkellmu fuq dinja teknoloġika, fuq dawk li huma digital skills, u allura huwa dover tagħna bħala gvern li naħsbu f'kulħadd u f'min aħjar milli taħseb fiż-żgħażagħ tiegħek. Qed inwettqu wkoll dik li hija wed oħra mill-manifest elettorali flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn allura issa kull student fis-sena 10 u sena 11 ħajjingħata 500 euro bħala grant biex jiġu investiti f'teknoloġija.